Iktar minn 2000 infermiera u qabla se jaraw inġustizzja li saret magħhom tkun ikkoreġuta. Bidla fil-ħlas tagħhom fl-2007 fissret li bejniethom dawn kienu mċaħda minn premium għal 6 xhur sħaħ li jammonta għal total ta' madwar €1,700,000. Flus li kif kien spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet bejn l-MUMN u d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qed jitħallsu lura b'mod sħiħ f'dawn il-jiem. Fil-fatt l-infermiera u qwiebel li għadhom jaħdmu se jingħataw dawn il-flus fil-paga li qed titqassam f'dawn il-jiem u dawk li waqfu minn xogħolhom se jirċievu ċekk. Pass li ntlaqa b'mod pożittiv ħafna mill-MUMN kif spjega s-Segretarju Ġenerali Colin Galea. Għan-nurses u midwives hija importanti ħafna, ovvjament ħadu gost biha għax qed nitkellmu fuq premium li minimament jista' jkun 475 u massimu sa 875. Ovvjament ħadu gost bih u qed iħossu fihom li saret ġustizzja magħhom li dak li ġie miċħud lilhom issa ħajnagħtalhom. Dan kollu beda minn il-ment mill-MUMN. Wara investigazzjoni mill-Ministeru għas-Saħħa u oħra mid-Dipartiment tal-Awditjar Intern u l-Investigazzjonijiet li kkonfermaw l-ilment, il-Ministeru għas-Saħħa ħadem flimkien mal-Ministeru tal-Finanzi biex din l-inġustizzja tkun ikkoreġuta. Il-Ministru Fearn innota kif dan il-pass jgħin biex lil dawn il-ħaddiema jagħtihom iktar motivazzjon fil-ħidma importanti li wettqu. Ħanna nifhmu li l-relazzjonijiet illum bejn l-MUMN u l-Gvern huma relazzjonijiet tajbin ħafna u kull meta jkun hemm talba mill-MUMN il-Gvern jaħdem b'serjetà kbira għax nifhmu li dak li jkun qed jiġri favur in-nurses huwa fl-aħħar mill-aħħar favur il-pazjenti tagħna. Huwa saħaq li l-Gvern jaraf l-importanza ta' dawn il-ħaddiema li sejħilhom pilastru fis-settur tas-saħħa u l-union tagħhom.